Fl-2018 f'pajjiżna l-libreriji pubbliċi silfu 1,022,356 ktieb, żieda ta' 111,370 ktieb jew 12.2% aktar mill-2017. Ħaddingli ħattardu l-imtarfa u matlit lokalitajiet bl-ogħla rata ta' żieda f'self ta' kotba minn libreriji pubbliċi b'74, 52 u 48% rispettivament. Dan ħareġ minn statistika tal-NSO li qal ukoll li l-aktar lokalitajiet li raw tnaqqis kienu l-Isla, Kerċe Mawdex u l-Kalkara bit-tnaqqis ta' 48, 28 u 18% rispettivament. Fl-2018 żdiedu 36,369 ktieb fil-libreriji tagħna li fisser tnaqqis ta' kważi 21% fuq l-2017, hekk kif id-donazzjonijiet naqsu bi 28.5% u l-akkwist ta' kotba ġodda naqas bi 11.9%. Fl-2018 il-libreriji raw żieda fil-membri ġodda ta' 6,266, żieda ta' 22.4% meta kumparat mas-sena ta' qabel, b'65.5% minnhom ikunu persuni taħt 18-il sena. Kemm l-importazzjoni kif ukoll l-esportazzjoni ta' kotba u materjal stampat naqas fl-2018 bil-valur ta' kotba importati jkun ta' 12 miljun euro u dak esportat b'valur ta' 4.7 miljun euro li jfisser tnaqqis ta' 9.8% fl-importazzjoni u 13.5% fl-esportazzjoni.